Waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Mużew tal-Arkeoloġija fil-Belt, kienu konfermati t-tiġdid ta' skema li minna ser jibbenefikaw waqditu soċjetajiet tal-banda assoċjati mal-Festiv Malta u Fawdex u li ser tkopri 3 kategorija ewlenin. L-qdiet eliġibbli għal-fondi jinkludu soċjetajiet tal-banda u soċjetajiet mużikali tal-festa li jistgħu jirċievu sa massimu ta' 8,000 euro. Si jkunu allokati wkoll massimu ta' 5,000 euro għas-saħħa u s-sikurezza fil-kmamar tan-nar u l-istess ammont tal-armar artistiku semi-permanenti. L-iskema tkopri wkoll loti sa massimu ta' 2,500 euro li laqdiet li jużaw kmamar tan-nar li mhumiex proprjetà tagħhom. Il-kap tal-fondi fiħdan il-Kunsil Malti għall-Arti Rita Falzon elenkata ta' eżempji konkreti ta' x'sar minn fondi li kienu allokati fi skemi preċedenti lil diversi għaqdiet. Qalet li l-fondi ma jintefqux biss matul dik il-ġimgħa tal-festa, iżda l-għaqdiet volontarji huma attivi is-sena kollha. Applikaw sabiex ikunu jistaw ikattru it-talim tagħhom, ikunu jistaw forsi anka jmorru għal opportunitajiet barra minn Malta sabiex jitalmu aħjar. Per eżempju, l-qdiet tal-armar, ħafna minnhom jħobbu japplikaw sabiex ikunu jistaw jirrestawraw oġġetti illi jesponu matul is-sena li jkunu anka antiki u forsi għandhom ukoll valur storiku ukoll kultant. Għall-qdiet tal-kmamar tan-nar dawn ikunu jistaw japplikaw sabiex ikunu jistaw jiffokaw aktar fuq is-saħħa u s-sikurezza meta jkunu qegħdin jaħdmu kif ukoll meta jkunu qegħdin jaħarqu n-nar. Il-Ministru Ombonici qal li l-festa Maltija hija parti mill-identità Maltija u li b'din l-iskema qed isir investiment f'dawk l-għaqdiet li b'ħidmithom jippreservaw u jżidu żbuħija tal-festi filwaqt li tiżdied is-sigurtà u tissaħħaħ ukoll l-infrastruttura kulturali tagħhom.